Inselmulkom dan huwa l-programm tal-kampanja Ħelsin Nazzjonali, CNI, u tal-Front Martin il-Ubu. U miegħi għandi l-Chairman tal-Front Sami Mejlaq. 15 ilu l-Gvern ħareġ regolamenti dwar kondizzjonijiet tax-xogħol. Is-sidien ipprotestaw għax qalu ma ħarġux b'konsultazzjoni u kienu se jassiedu milli jieħdu parti iktar f'ċerti laqat. Il-Gvern ħass biex iżomm il-kwiet u biex jilħaq xi ftehim li għandu jissospendi dawn ir-regolamenti li kien ħareġ dwar il-kondizzjoni tax-xogħol. Il-Ġawek Union ipprotestat u qalet ma jmissux il-Gvern sospendihom għax fil-fatt dawn ir-regolamenti il-kondizzjonijiet ilhom jiġu diskussi numru ta' xhur. Jiena se nsaqsi lil sieħbi x'idillu dwar din il-kwistjoni. Kif qed inti Lot, il-Gvern irtira jistospenda dawn ir-regolamenti li kien ħareġ. Nisperaw li ma jdumx ħafna u jerġa' joħroġhom. Ir-raġuni hija sempliċi, kif qalet il-General Workers Union l-ewwel nett kienu ilhom jiddiskutuhom sentejn sħaħ fl-Employment Relations Board. Ġifieri mhu vera xejn illi ma kienx hemm konsultazzjoni. Però aktar minn hekk hemm il-fatt illi l-affarijiet, ir-regolamenti li kien ħareġ il-Gvern huma kollha ġustifikati huma affarijiet żgħar ħafna, mhux xi affarijiet kbar illi ħajħolqu xi disgwit u m'hemm l-ebda raġuni li l-Gvern għandu ikompli ħalli fuq l-iskaffa dan l-avviż illi kien ħareġ. Ħalli naraw daqsxejn x'kien fih dan l-avviż. L-ewwel waħda li kien fih hija illi jekk ħaddiem fuq il-post tax-xogħol jakkumulalu l-lejf ma jilħaqx jieħdu kollu sal-aħħar tas-sena u ħafna drabi da jiġri għax il-kumpanija ma tkunx tista' tapprovalu l-lejf, allura da ma jitilfux il-lejf u jġeddu għas-sena ta' wara. L-employers iridu illi jekk da ma jilħaqx jieħdu għax kien ma jiflaħx. Jew għax weġġa waqt li qed jaħdem biex jagħti x-xogħol tiegħu lill-employer, eżda qed jgħidu jitilfu dan. Ġimkien dina bla sens u m'hemm l-ebda raġuni għala il-Gvern m'għandux ikompli insisti dwar dak li kien diġà insista. Issa mbagħad hemm raġuni oħra illi qiegħda wkoll f'dawn ir-regolamenti. F'dawn ir-regolamenti il-Gvern kien ħareġ illi jekk il-kumpanija approvatlu l-lejf lill-ħaddiem, il-ħaddiem japplika jgħid ġimgħa d-dieħla għandi bżonn ġurnata lejf, pereżempju. U l-kumpanija tgħidlu all right, ma tistax imbagħad il-kumpanija fl-aħħar minuta terġa' tgħidlu le issa ħanerġa' nibdillek id-deċiżjoni u tidħol għax-xogħol. U di irraġunata ħafna. Il-kumpanija għandha dritt illi jekk ikun hemm xi xogħol importanti ma tapprovax il-lejf, imma ġala darba approvatu, u mbagħad ma tistax taqbad u teħdu lura li l-ewwel nett da jekk xejn, jekk tagħmillu hekk il-ħaddiem, ħafna drabi anke fi spejjeż żejda ħaddaħlu, għax il-ħaddiem ikun ħallif. Issa applika għal-lif. Meta applika ikun ippjana x'se jagħmel dan, jaf ikun daħal fi spejjeż, jaf ikun fejn kien għandu biċċa xogħol id-dar irid jagħmilha. Jaf ikun ftehim ma' familjari li sejjer x'imkien u diġà bbukkja u ħallas il-flus. Ġifieri d-dejn hija xi ħaġa laqqas biss m'hemmx tiddiskuti fuqha u jiena nibqa' mbellaħ l-unions jgħidulhom sentejn jiddiskutuhom dawn l-affarijiet u m'għamlu xejn, anzi il-kontra. Mela din oħra illi l-Gvern m'għandux għalfejn joqgħod iħallih dan notice to space. U mbagħad hemm il-kwistjoni l-oħra tal-lejf sfurzat. Hawn kumpaniji illi l-lejf mhux il-ħaddiem jiddeċidi meta jieħdu, imma jiddeċidu huma. Ġiġa ħażina minnha nnifisha, il-lejf il-lejf hija tal-ħaddiem mhux għall-kumpanija, imma l-kumpaniji illi għamlu shutdown, allura fix-shutdown jisfurzaw jieħdu l-lejf bil-fors. U l-unions qed jgħidu all right, naċċettaw għadi illi l-kumpanija tiddeċiedi meta jħollif bil-fors il-ħaddiem, imma
minn 20 ġurnata tkun ta' l-iktar tista' tkun ta' 12 ġurnata. Diġà ħafna, anzi jiena personali ngħid li l-unions ma daw 12 ġurnata għandhom jitolbu kompens. Għaliex, da kif mela li l-lif qiegħed biex jiddeċiedi s-sit meta tieħdu. Ma ejja ngħidu ikun hemm ix-shutdown u jaslu f'collective agreement. Imma laqas ikun hemm kompens. Ma bqejja dan il-ħaddim se jifda l-unqas minn nofs il-lif għal bżonnijiet tiegħu. Ġifieri bdew oħra wkoll li m'għandix ma il-gvern m'għandux għalfejn joqgħod ikarkar fuq għadi u jmissu ġarra ġaħarġu dan il-notice. Issa mbagħad hemm l-ar waħda minn kollox li protestaw fuqha. Il-unions, il-General Workers Union, talbet ukoll u l-gvern aċċetta illi il-ħaddiem ikollu rċevuta tal-paga. Rċevuta, jgħidu la payslip. Issa di l-iktar ħaġa illi żgur m'għandux ikun hemm kwistjonijiet fuqha. Għax inti jekk tmur tal-ħanut u tixxi pakkett karawett ukoll irtik rċevuta llum u obbligat. Allura da kif il-ħaddiem ma tix rċevuta? Għaliex hemm min fosthom ma jridx jagħti għal rċevuta. Għax l-rċevuta jgħidu la payslip huma ikun fiha kemm ħadem il-ħaddiem, jekk għamilx overtime, jekk kellux leave, jekk ħaxxi leave, jekk kellu xi allowances tal-periklu affett oħra li kien intitolat għalihom u jkollu din irċevuta. Issa din għaliex min ma jridx illi l-ħaddiem ikollu din irċevuta. Min hu onest minn fost l-employers ma jiddejjaq xejn li teħli rċevuta. Min huwa dishonest jiddejjaq illi l-ħaddiem jieħu l-irċevuta. Għaliex? Għax bl-irċevuta ħatnaqqas is-serq illi l-ħaddiem jiġi misruq minn employers li ma jkunux onesti. Għax inti mbagħad li hemm l-irċevuta il-ħaddiem għandu xjuri ma jistax l-employer jekk ħadmu tant overtime iħallsu inqas mis-sigħat li jkun ħadem għax għandu l-irċevuta. U affarijiet oħra bħal dawn. Allura dina tal-irċevuta l-iktar waħda l-unions assolutament m'għandhom l-ebda mod jaċċettaw illi di ma tingħatax l-irċevuta, il-payslip jgħidula. Din hija dritt, dritt kull imkien mhux fil-industrial relations biss. F'kull transaction li rċevuta hija dritt. U allura u anke l-gvern li rtira nisperaw li temporanjament minħabba l-konsultazzjoni forsi wieħed jifhimha, imma dil-parti tal-irċevuta ma nafx għalfejn irtira jien, missu ma rtira xejn. Issa l-General Workers Union opponiet ukoll ġustament u sewwa għamlet u l-gvern qaltlhom ma naqbilx li in-notice l-ordnijiet li kienu ħarġu jiġu rtirati. Ma l-unions għandhom jagħmlu aktar minn hekk. L-ewwel nett, l-ewwel ħaġa li ninnota jien f'dan l-inċident li nqala, għandna sitwazzjoni fejn l-employers qed jitkellmu b'vuċi waħda. Il-Malta Employers Association, l-Association tal-Hotels u tal-Restaurant jitkellmu b'vuċi waħda. Fil-waqt li l-unions, il-General Workers Union qed tinsisti għal daw id-drittijiet, unions oħrajn il-għalqu qegħdin u din hija opportunità biex it-tlet unions ewlenin u Malta jingħaqdu flimkien fuqhom daw l-affarijiet. Jekk sallum għadna ma minniex il-ħaddiema u l-unions, it-Trade Union Council li għandu xi darba nisperaw li xi darba jsir, għall-inqas għandha tittieħed opportunità mill-unions biex fuq di għall-inqas jingħaqdu fuq darba fuq xi ħaġa u jaraw u jitkellmu b'vuċi waħda ħalli jkun hemm saħħa iktar. Imbagħad lill-employers u anke lill-gvern l-artiraħ, il-unions flimkien għandhom jgħidulhom kemm lill-employers u kemm lill-gvern illi daw l-oqom li qed nitkellmu fuqhom, daw mhumiex xi affarijiet kbar u ma l-oqom illi kull min jirraġuna għandu jaċċetta bajneħ magħluqa. Għandu jfakruhom, il-unions għandhom ifakru lill-gvern u lill-employers illi
jekk mhux se jsiru llum daw l-affarijiet, allura meta se jsiru? Għaliex qed ngħid meta se jsiru llum? Għax illum inna sena wara l-oħra l-ekonomija dejjem tikber. Sena wara l-oħra il-gvern dejjem jinċentiva minn flus il-poplu, minn flus tal-ħaddiema lill-employers. Nafu kemm qed jinċentiva. U sawa jagħmel mhux qed ngħidu li hu ħażin dan u għandu jkompli ħalli l-ġid ikompli jikber. Imma allura jekk f'sitwazzjoni ekonomika bħal di l-ħaddim ħanibqu ngħidulu le ta' il-lif mhux inti tieħdu meta għandek bżonnu inti, kollu meta ngħidulek aħna. Jekk se nibqu ngħidulu inħadmuk imma irċevut ta' xi qlajt u ta' xi x'mantux, daw affarijiet illi bil-kemm għandhom jiġu diskussi. Jiena il-gvern nemmen ma kellux għalfejn laqqas kellu għalfejn jiddiskuti ma' ħadd fil-fatt, tant huma sempliċi daw l-affarijiet. Finalment, jekk il-gvern ma jaċċettax, jerġa' xi raġuni, nisperaw li ma jibqux hekk l-affarijiet, allura l-unions jonqsu l-unions, jekk ma jingħaqdux flimkien u jieħdu azzjonijiet kontra l-employers biex jaraw li daw id-drittijiet sempliċissimi, drittijiet li huma stabbiliti b'raġuni, kull fejn ir-raġuni diġà stabbiliti daw id-drittijiet. U l-unions jridu jkunu lesti jekk hemm bżonn anke li jieħdu azzjonijiet. Issa dak li qal Sievi huwa importanti fil-qasam industrijali. Issa il-pajjiż barra il-qasam intern, jiġifieri ir-relazzjonijiet bes-sidien u l-ħaddiema lokalment huwa affaċċat ukoll bi problemi internazzjonali. Fis-sens illi il-pajjiż li huwa llum maqut mal-Unjoni Ewropea qiegħed f'negozjati bla ma il-poplu qed jinduna mar-Renju Unit dwar se jkunu ir-relazzjonijiet ta' pajjiżna u tal-pajjiżi l-oħra fl-Unjoni Ewropea mar-Renju Unit meta jkun barra mill-Unjoni Ewropea fid-29 ta' Marzu tas-sena d-dieħla. Jekk hemm ħaġa ċerta li se sseħħ hija din fid-29 ta' Marzu ir-Renju Unit ikun barra mill-Unjoni Ewropea. Li mhux ċert huwa se jkunu relazzjonijiet bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea wara id-29 ta' Marzu. Għax in-negozjati għadhom sejrin. U negozjati huma ibsin. Xi 4 ilu intqal illi mixjin tajjeb u jittamaw li sal 21 ta' Ottubru meta għandu jkun hemm summit tal-mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ikun intlaħaq ftehim dwar se jkunu ir-relazzjonijiet bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea wara id-29 ta' Marzu tas-sena d-dieħla. Mhux biss intqal li huwattamat li jintlaħaq ftehim, imma in-negozjatur prinċipali tal-Unjoni Ewropea, jiġifieri Barnier, qal ukoll illi jekk ikun hemm il-ftehim li qed jaħdmu għalih, dan ikun ftehim l-aħjar wieħed li l-Unjoni Ewropea qatt tagħmlet ma' pajjiż barra l-Unjoni Ewropea. U qal semma il-frażi importanti għal poplu Malti li jiftakar il-kun partnership speċjali. Għaliex qed ngħid importanti? Għaliex il-poplu għandu jiftakar illi meta kienu qed isiru in-negozjati bejn Malta u l-Unjoni Ewropea qabel
il-2003 meta sar il-referendum, l-Unjoni Ewropea kienet tgħid il-kunċett ta' partnership iġifieri dak li rrid il-Malta Labour Party mal-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea ma tafux, ma jeżistix għall-Unjoni Ewropea partnership. U niftakru kienu ġew mexxejja għoljin tal-Unjoni Ewropea u Malta fosthom anki il-kap tal-Kummissjoni Ewropea li dak iż-żmien kien il-professur Prodi, Romano Prodi, illi kien qal l-Unjoni Ewropea m'għandha ebda ftehim ta' partnership ma' ħadd. U ma tafx biftehim ta' partnership. Ma jeżistux partnership għall-Unjoni Ewropea. U allura qal u qalu l-mexxejja l-oħra illi ma kienx possibbli illi Malta tinnegozja xi ftehim ta' partnership mal-Unjoni Ewropea. Issa, ħames snin wara, hija l-Unjoni Ewropea stess illi qed tiftaħar il-ftehim li aktar xisir mar-Renju Unit se jkun partnership speċjali. Mela dak li għal Malta l-Unjoni Ewropea ma rridx taċċetta it-talba jiġifieri tal-Malta Labour Partnership li kien jinsisti ħara tiftakrux li partnership kienet l-aħjar għażla għal Malta. L-Unjoni Ewropea kienet tgħid partnership ma jeżistix. Issa l-Unjoni Ewropea qed tgħid il-ftehim li jintlaħaq mar-Renju Unit se jkun xi ħaġa speċjali. Ftehim ta' partnership. Wara ħames snin l-Unjoni Ewropea issa ikkonvertit u l-kunċett ta' partnership ma' pajjiż barra l-Unjoni Ewropea qed taċċetta. Anzi, qed tiftaħar bih. Għax qal ftehim speċjali se jkun dan. U dan jfisser kemm il-poplu Malti m'għandu jaqta' qalbu qatt li r-relazzjonijiet ta' Malta mal-Unjoni Ewropea mhumiex ma jistgħu jinbidlu, jistgħu jinbidlu, jistgħu jiġifieri jitjiebu. Ma ngħidx li jitjiebu biss, jistgħu anki jinħallu r-relazzjonijiet ta' Malta mal-Unjoni Ewropea kif qed isir fil-każ tar-Renju Unit. Ir-Renju Unit qabel ir-referendum li sar ġewwa r-Renju Unit kien innegozja mal-Unjoni Ewropea dak iż-żmien il-Prim Ministru Cameron kondizzjonijiet ġodda speċjali għar-Renju Unit biss. U l-Unjoni Ewropea kienet aċċettathom. Kien il-poplu tar-Renju Unit li ma aċċettax lanqas dawk il-kondizzjoni ġodda u qal irid ninqata' mill-Unjoni Ewropea. Hekk ukoll il-poplu Malti jista' jagħmel kif għamel il-poplu tar-Renju Unit. Meta jħoss li wasal il-mument li jgħid fl-aħjar interess ta' pajjiżna nerġgħu nieħdu l-ħelsien. Għax illum irridu ma rridux, irridu nammettu li maħniex ħilsa bħalma konna qabel ma tħallna fl-Unjoni Ewropea. Ħafna mill-affarijiet li jiġu f'pajjiżna
huma ordnati, kondizzjonati mill-Unjoni Ewropea. L-ikbar kwestjoni li għandna bħalissa il-kwestjoni ta' l-immigrazzjoni u tal-immigranti. U fil-waqt li skont ir-regoli tal-Unjoni Ewropea kull pajjiż għandu dritt jirregola il-kwestjoni ta' l-immigrazzjoni fil-pajjiż. Jiġifieri min jidħol fil-pajjiż, hekk hemm fir-regoli tal-Unjoni Ewropea. Minkejja li kull pajjiż għandu da dritt skont ir-regoli tal-Unjoni Ewropea stess. Hija l-Unjoni Ewropea li qiegħda tipprova timponi politika komuni għal pajjiżi kollha dwar l-immigrazzjoni. U ħafna mill-pajjiżi mhux qed jaċċettaw il-politika li trid l-Unjoni Ewropea. U fuq din il-kwistjoni hemm disgwid u nuqqas ta' ftehim kbir u ma hemmx speranza tama li l-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea jiftehmu fuq dal-punt. Issa mhux biss l-Unjoni Ewropea qed tindaħħlilna x'nagħmlu aħna dwar l-immigranti ekonomiċi f'pajjiżna, mhux ir-refuġjati. Ir-refuġjati aħna obbligati li narfuhom bħala refuġjati. Imma l-immigranti ekonomiċi ġifieri daw li jħallu l-pajjiżhom mhux għax imġala miċ-ċirkostanzi tal-pajjiż għax ma jistgħux joqogħdu iktar imħabba jew għax ikunu oppressi jew xi raġuni oħra, imma mħabba il-faqar jew nuqqas ta' xogħol, dawn fil-fatt f'pajjiżna aħna propri għandna dritt li aħna niddeċiedu x'jiġri. L-Unjoni Ewropea tindaħlilna u tgħidilna le. Mhux biss tindaħlilna u tgħidilna le li tgħidhi x'għandu jsir. Imma qalet l-Unjoni Ewropea ħafakkarkom. Meta Malta kienet tinnegozja mal-Unjoni Ewropea fi żmien Fenekadami. Lil Fenekadami qaltlu u lil Simon Busuttil li dak iż-żmien kien is-sensar li jrid ibih is-sħubija tal-Unjoni Ewropea lill-poplu Malti. Jippreżenta ilu bħala xi ħaġa sabiħa ħalli l-poplu Malti jivvota favur tagħha. Għalhekk sensar u tħallas tajjeb tas-senserija. Mela l-Unjoni Ewropea għaltu Fenekadami jew taċċetta dak li ngħidu aħna dwar l-immigranti ekonomiċi. Jew inkella ma inseħbux lil Malta fl-Unjoni Ewropea. U Fenekadami warrab ir-riservi kollha li kien għamel Borx Olivier, il-Prim Ministru ta' qablu, nazzjonalista bħalu, li fl-1977 meta afferma u aċċetta il-Konvenzjoni ta' Dublinu kien għamel ħafna riservi imħabba iċ-ċokon ta' Malta u n-nuqqasijiet li kellna f'Malta. Fenekadami warrab daw ir-riservi u aċċetta ir-rikatt tal-Unjoni Ewropea biex Malta tkun tista' tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. U llum għandna l-problema tal-immigranti. X'inhi l-problema tal-immigranti? Il-problema tal-immigranti għandna ħafna bliet u rħura fej qegħdin jilmentaw bl-istorbju, bil-ġliet u bl-inkwiet li għandhom fil-bliet u l-irħula ġejjin mill-kwantità ta' barranin li għaw illu f'pajjiżna. Kollha konsegwenza tal-politika li l-Unjoni Ewropea imponiet
fuq il-gvern Malti u li l-gvern ta' Fene Kadami dak iż-żmien aċċetta. U llum il-gvern Malti sakemm jibqa' marbut bl-Unjoni Ewropea ma jistax jagħmel mod ieħor li fjaċċetta. U l-popli Malti qed igerger bħala imħabba dan l-inkwiet, imma ma nistgħu nagħmlu xejn, mhux biss l-inkwiet soċjali, imma l-problema tal-housing, għandna l-kap tal-Housing Authority qed jgħid. Isma' il-gvern qed jieħu ħsieb fil-immigranti li huma bla saqaf u aħna ngħidulu iva, il-gvern qed jieħu ħsiebhom, imma qabel irid jieħu ħsieb dawk il-familji Maltin li qegħdin jgħixu fil-garages u m'għandhomx saqaf fuq rashom fejn jgħixu. Imħabba il-kwistjoni tal-ori tal-ħajja. Issa żdiet ukoll il-kwistjoni tal-mijiet jekk mhux ta' eluf ta' barranin li hawn f'pajjiżna li jridu wkoll fejn jgħixu, jridu saqaf fuq rashom. Da qed ngħidu għal-housing biss. Il-problema li qed jinħolqu fl-iskejjel tagħna fejn hemm kwantità ta' barranin, tfal barranin, li qed joħolqu problema fil-klassijiet mhux għax huma barranin, imma fit-tagħlim bil-fors. Tinħoloq il-problema meta jkun hemm dat-taħlit kollha ta' tfal minn pajjiżi differenti. Edna fil-iskejjel, fl-isptarijiet u servizzi soċjali, il-piżijiet li qed jinħolqu fuqhom il-kwantità ta' barranin li bidritt laqdilaw Malta, jaħdmaw Malta, jgħixu Malta, ikollhom bżonn is-servizz tal-isptar, ikollhom bżonn ukoll is-servizzi soċjali u dawn huma kollha piżijiet żejda fuq pajjiżna li tħallna jew itabbejna bihom inħabba s-subija tagħna fl-Unjoni Ewropea u aċċettajna il-politika tal-Unjoni Ewropea. Din hija kwistjoni kbira. U ikonna il-qudiem niddiskutuha. Bħalma jkollna niddiskutu imma mhux din ġimgħa, nittama l-ġimgħa d-dieħla, il-kwistjoni kbira tal-Libja li hija wkoll monument tal-erf tal-gvern nazzjonalista immexxi minn Gonzi fej 7 snin ilu meta għamel il-rewixta ġewwa Libja minflok ħadem biex jikkwieta l-affarijiet issieħeb mal-aggressuri, ma' Sarkozy, ma' Cameron, ma' Berlusconi, ma' Hillary Clinton, biex illum il-Libja qiegħda fl-istat ta' kaos u diżastru kbir. Nirringrazzja l-sieħbi li ħaseb di diskussjoni u nirringrazzjakom li għattu s-seguna u nitolbukom tkomtu s-seguna kull ta' ħamid fid-9:30. Fakrukom repetizzjoni tal-programm is-sibt fil-5:30 ta' wara nofsinhar u nfakrukom ukoll fil-website tal-Front Paten il-Qumu u tas-CNI. Inselmulkom.